Sinjuri, la McLaren è tornata wara podium su Silverstone, illum fi tratta kompletament differenti, McLaren terġa' tispiċċa fit-tieni post. Għaldaqstant, wara dina l-introduzzjoni, ħalli bħas-soltu nagħtu naqra ħarsa lejn ir-riżultati ta' dan il-Grand Prix tal-Ungerija illi għadu kemm intemm. Fl-ewwel post Max Verstappen, issa bejna l-istorja, fit-tieni post, rajna qed naraw il-Lando Norris hemmhekk. L-oranġjo kemm hu sabiħ dak l-oranġjo meta jkun mal-ewwel tlieta. Se nitkellmu ta' sfuttellija. It-tielet post spiċċa Sergio Perez fuq it-tieni Red Bull, u mbagħad il-kumplament tal-ewwel 10 Sir Lewis Hamilton ir-raba', Oscar Piastri fuq it-tieni McLaren il-ħames, George Russell is-sitta Mercedes, imbagħad hemm it-tnejn tal-Ferrari, Charles Leclerc is-seba' u Carlos Sainz it-tminja, Fernando Alonso d-disa', Lance Stroll fl-10 pożizzjoni, dawk huma s-seba' li spiċċaw fil-punti, u Max Verstappen illi fuq Red Bull ukoll għamel l-aħjar ħin tat-tiġrija, ħin ta' minuta 20.054. U hawnhekk permettuli illi wkoll ngħid li b'din ir-rebħa ir-Red Bull u Max Verstappen daħlu fl-istorja. Il għaliex il-Red Bull rebħu it-tnax il-tellieqa konsekuttiva u il-karozza RB19 rebħet il-11 il-tellieqa konsekuttiva. Imma jien għal kontrarju ta' ħaddieħor imbaxxi rasi, nneħħi l-kappell u b'mod sportiv nifraħ lill-partitarji tar-Red Bull għal suċċessi miksuba u għal records li nkissru. Kontrarju ta' ħaddieħor illi kif jibdew jaraw records ta' fuq naqru, jibdew jibku jieħdu qatta bl-qabel kontra min qed jikser records. Imma aħna maħniex hekk, aħna sportivi biżżejjed. Mela, u dak huwa l-kapitlu Verstappen Records, issa jħan nitkellmu fuq il-McLaren. Wara llum b'wiċċi minn quddiem ngħid illi rġajna lura fil-mejda prinċipali tal-Formula 1. Il għaliex li tmur tajjeb fl-Awstrija nafu li trakka veloċi, il-podju f'Silverstone nafu li trakka veloċi, imma li fit-trakk kompletament differenti. Bħalma hija di tal-Ungerija terġa' ġġib podju naħseb li issa huwa sinjal illi we are there to mix it with the big boys. Forneri, minix qed ngħid ħan iġġieldu wara rebħa mar Red Bull, imma best of the rest nixtieq ngħid ħafna ma mbagħad nibża li min-naħa l-oħra tibdew tgħidu t-tunell qed jara kbir għax kiseb ġiex podi. Imma ir-riżultati jekk qed juru jekk inti tara sempliċement il-punti miġjuba jekk taqta' Red Bull, ġibna 70 punt fi 3 tiġrijiet. Naħseb li qed biżżejjed daqshekk. Lando għamel wirja eċċellenti llum reġa' irnexxielu jispiċċa fit-tieni baqa' konsistenti avolja kif ħareġ Lando mill-ewwel pit stop u rajthom kważi missu ma' xulxin qalbi waqfet Lando u Oscar ġed tara ħajaxqwa. Jiġifieri, by the way, nfakkarkom li qegħdin b'xandira diretta diġà qed nara xi kummenti komplu semmaw leħinkom. Voltieri, mhux biss supporters ta' Red Bull kemm anki supporters ta' timijiet oħra ta' aħna l-bib miftuħ għal kulħadd. Għafu jaġel nkun kontroversjali. U mill-bqija kelli għafej kompla juri Norris illi huwa ewwel champion in the making. U jien nibqa' nsostni rridu nibqgħu important il-materjal. Jekk xi darba rridu li l-ewwel nett Lando jtina pjaċir. Tieni li Lando jibqa' magħna għaliex it-tnejn rridu qed jibqgħu Ferrari, Mercedes, Red Bull. Però jiena nemmen li jekk intuħ il-materjal li għandna ntuħ Lando hemm se jibqa' mal-McLaren. Fil-fatt ukoll kif qed jgħid il-ħabib tiegħi Ronald fsatni
Andrea Stella, id-deputat mexxej kien ilu jgħid tuna ċansa Silverstone u żamm kelbtu. Qed ngħidha b'sodisfazzjon u mingħajr ma nara kbir naħseb illi qed nippretendi li fi trakka veloċi bħal Spa inġibu riżultati ieħor tajjeb, imma ejja ninsew ftit Spa issa u nifirħu għal dan il-podju miksub minn Lando. Personalment, Oscar iddiżappuntani ftit illum. Telaq tajjeb ħafna. Għakina li għamiltlu mill-isbaħ. Ironikament, it-tnej li telqu minnaħa l-maħmuġa ta' trakka, ċoħe Verstappen u Piastri, kienu l-aqwa tnej li telqu. Imma mbagħad fil-tieni stint ma nafx beda jbati fuq il-tires il-libsin u minn hemm su qabad in-niżla u krolla li hija ħasra il għalih matul dawn l-aħħar ġimgħat Oscar wera li huwa sewwieq ta' talent li jekk tieħ il-materjal ukoll kapaċi iwaslek u ninsab ċert u iżjed minn ċert illi s-sija li naraw l-Oscar Piastri ixejrilna minn fuq il-podju ġejja tal-waqt ukoll. Dejjem jekk il-karozza issa nemmen li għandna karozza tajba foldiri se jkun hemm tliela li forsi anke naraw dik il-bandiera Awstraljana t'Oscar Piastri għal Oscar Piastri imxejra fuq il-podju. Jiġifieri. Le u mill-bqija fimni issa m'għandix xi ngħid u sodisfat ħafna ġitna tajba wkoll li t-tnejn tal-Alpin irtiraw Ocon u Gasly. Fil-fatt ukoll kif qed jtajjeb il-kollega tagħna Daisy Tabone, din hija l-aqwa pożizzjoni li ġibna fl-Ungerija fl-2012. Meta jidher li Zurich kien rebaħ it-tellieqa, Voldiri m'għandniex għalfejn l-lum m'għandniex għalfejn gergru. Nerġa' ngħid, b'dan ir-riżultat issa nemmen li l-McLaren għandha biex tiġġieled għall-podi f'kull tellieqa. Għalkemm bħalma dejjem nisħaq il-kampjonat għadu twil, l-avversarji se jiżviluppaw il-karozza tagħhom, importanti illi aħna nibqgħu up to date magħhom għall-pjan ukoll wieħed irid jibda jagħti naqra ħarsa lejn l-istaġun 2024 u l-iżvilupp tal-karozza qed naraw hekk ta' Gabriel Busuttil daka llum Gabriel qed titkellmu fuq Formula Wieħed fuq futbol ser ikollna programmi oħra, jiġifieri illum it-tema hija l-Grand Prix tal-Ungerija. Fuq futbol se jkollna programmi biżżejjed matul dan l-istaġun. Nistqar ukoll però illi matul din it-tellieqa kont qed nibża ftit mill-andament anzi mhux mill-andament, mill-rata kif kien ġej Sergio Perez li mit-tisa' rnexxielu jispiċċa t-tielet, personalment naqbel ma mintaħ it-titlu ta' Drive of the Day, il għaliex għamel rimonta tajba u fuq kollox forsi taffa ftit mill-pressjoni illi ftejtem, mhux b'ħafna, il-pressjoni illi għandu bħalissa madwaru. U tajb ukoll ngħidu qed insemmu l-McLaren illi hi fl-ewwel stint tat-tellieqa bdejna nagħmlu ħinijiet fil-pass ta' Verstappen, jiġifieri ukoll din hija konferma oħra li qed ngħid li l-McLaren erġajna lura fejn jixirqilna kemm ovvjament naħseb li l-ħolma ta' kull partitarju tal-McLaren hija illi llum qed nifirħu għall-podi erbagħtijiem oħra nifirħu għar-rebħiet u forsi fis-snin li ġejjin nerġgħu nkunu qegħdin niġġieldu għar-rebħ tal-kampjonat. Imma qegħdin immorru l-bogħod, aħjar nikkonċentraw fuq illum, fuq l-2023 u fuq il-Grand Prix tal-Ungerija issa Voldiri proset lill-Mexico illi wkoll kellu tellieqa tajba kemm ukoll kif jgħid Daisy Tabone fiċ-ċek li għandna tan-nies tal-Kamra Sportiva relatata mal-Formula Wieħed dawk tar-Red Bull għandhom ajruplan u mhux karozza. U naħseb kolli nikkonferma ħilek di Daisy. Ir-raba post spiċċa Sir Lewis Hamilton u s-sitta George Russell għal Mercedes. Riżultat tajjeb għal Russell diżappuntanti għas-Surwin. Illi beda minn pole
telaq ħażin u mbagħad naħseb ġab l-aħjar li seta' jġib meta tqis illi l-aħjar karozzi fuq it-trakka konna aħna u r-Red Bull. Volli, biss kif se naraw il-qoddim komplew isaħħu t-tieni post li għandhom fil-klassifika. U mbagħad it-tnejn tal-Ferrari u t-tnejn tal-Aston Martin illi għal iż-żona punti. U hawnhekk qed nara xi kummenti sew mingħand Ronald Psanti, sew mingħand Stefan Barbara li huma jaqblu ħafna. Il-Ferrari bqajna paroli biss u kif qed tgħid Stefan, il-Ferrari qishom il-Paris Saint-Germain fil-futbol ħafna liri u performances xejn. Eh, Jien iktar naqbel mat-teżi ta' Ronald, ħafna bla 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 u paroli xejn. Illum erġajna rajna manuvra ta' team orders meta l-sens għalulu ta' biss il-5 sekondi għax ma jdimejlek li kellu penalita minħabba bid speeding u dina jaħasra b'Sainz. Naf li forsi biex qed tisma' dan il-video, ma jiena kelma se ngħidha xorta. Qed tirrovina il-karriera tiegħek ma' dawn. Daw lilek ġabuk spallira. Daw ġabuk spallira. Jien li kont jien Sainz nara x'option sandi nitma' l-ewwel ċans nitlaq. Għax it-tim iridu jibbażaw fuq Leclerc. Mentri meta inti taf li għandek żewġ sewwieqa ta' mpar xulxin, ħallihom jiġġieldu u minnu l-aqwa jħawel. Imma daw l-aqwa, daw in-nies hekk jafu. Mhux se nsemmi eżempju ieħor jiena li qed jiġini f'rasi u ħammur ħafna l-bogħod. Estoril, Grand Prix tal-Portugal 95, Alesi u Berger kienu ta' mpar xulxin. Il-Ferrari fajru team order favur Berger u ninsaqat wara t-tiġrija Jean Alesi irrabjat il għaliex kellu jwarab il-Berger. Volli dawn mal-Ferrari pulitka team orders anki meta taf li żewġ sewwieqa ta' mpar xulxin. Illi jien ma narajx fih. Kieku tgħid id-distak huwa palesi fil-kampjonat mhuwiex, imma kif qegħdin taraw hawnhekk sinjuri. Voldieri, Sainz għad għandu 7 punti vantaġġ fuq Leclerc. Voldieri semmaj il-vantaġġ għandu jmur favur Sainz. Ma Leclerc huwa l-predestinato bħalma nafu. Voldieri bħalma jridu jbellawna biex ikun qed kollox. Ebda bidla fil-klassifika tas-sewwieqa s-sala qed hemm ħanurijilkom Alonso, id-distak bej Alonso u Hamilton jinqos għal 6 punti, Russell jaqbes il-5, design, Sainz 87, Leclerc 80, għara naqra xanna fit-8 post. Lando Norris b'60. Tajjeb, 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 tajjeb. U ħalli naqdu s-setta videos. Jena il-klassifika tal-kostrutturi jista' jsernujkom. U hawnhekk naħseb se jkun hemm min se jibda jakkużani qed nara kbir, li qed nara kbir, imma fadal 12 tellieqa. Issa lill-Alpin qed għajnihom 87 għal 47. Ta' warajna għandhom għalfejn anzi ta' fuqna għandhom għalfejn jibdew ħansu warajhom għax jekk konna kapaċi nġibu 7 punt fit-3 tiġrijiet. U d-distak bħalissa ta' 80. Jiena ma rridx nara kbir. Imma non succede ma se succede. Volderi min jaf. Ma rridx niġi f'xi pożizzjoni illi kolli nagħmel xi video li nkunu qpisnihom għax imbagħad dik tkun kbira, imma għamija viżo naħseb illi għandna nispiċċaw il-5 issa, ma nibqgħu sejrin dal-momentu. Ovvjament se jkun hemm trakk fejn se imorru favorihom, ma jien kull ma se ngħid huwa Spa trakka veloċi, Zandvoort wara l-waqfa forsi nġaħġuhom ma mbagħad hemm Monza, Monza veloċi u Monza għandna rekord tajjeb aħna. Jiġifieri trakk veloċi
Ma insomma, xi pass pass. Għalissa d-distak huwa ta' 80. Fadal 12 tellieqa, issa naraw se jiġri. Naf li qed inkun naqra bullish illum, imma wara dawn ir-riżultati, iva, nibda nemmen li kapaċi niċċildu għall-podju u neħdu podju kull tellieqa. Issa, se jiġri minn hawn u Novembru ħadd ma jaf. Imma dawn ir-riżultati li qed inġibu l-McLaren, iva, jimlewni b'fiduċja illi nistgħu mmorru tajjeb f'kull tellieqa li għad fadal. Ovvjament, l-importanti huwa illi nibqgħu ntellaw il-punti wara tellieqa wara tellieqa wara tellieqa. Issa, kemm se jirnexxielna innaqru minn dawk it-80 punt? Alla biss jaf. Ma jien iva, nemmen illi nistgħu nġibu dawn ir-riżultati tellieqa wara tellieqa. Issa, ovvjament, bħalmet fil-bidu tal-video, sta għalina kemm ser intejbu l-karozza u kemm ser nibqgħu qabel dawk qabel il-Mercedes u qabel l-Aston Martin fid-development race. Parentesi żgħira qabel ma nagħlaq dan il-video rigward ir-ritorn ta' Daniel Ricciardo x'forsi smajtu ta' Wayne l-ewwel il-ġimgħa l-oħra video eċċellenti li għamlilna l-ħabib tagħna Wayne ebilħaq Wayne. Il-kelma eżatt ma nistax ngħidha x'qiegħed on air. Imma illum id-diżappuntajtu bil-kbir, għastennejt li se tidħlu fil-punti. Vera li Botta Suzu, speċjalment Su kien involut fl-inċident ta' tnej tal-Alpin, imma illum telli qatar minn hemm għamiltu l-alfa. Jiġifieri. Daniel Ricciardo, jiena personalment kuntent li qed nerġa' nara dan is-sewwi lura fil-Formula Wieħed. Illum spiċċa it-13, spiċċa isu 15-il sekonda fuq Tsunoda, il-kalkuli tiegħi huma tajbin. Debut tajjeb għal Dan Eric fuq il-karozza tal-Alfa Tauri. Dawn it-12 tellieqa jiena nħoss li ser ikunu test fuq kemm Ricciardo huwa kapaċi jibqa' sejjer jibqa' sejjer u eventwalment forsi ħanuża l-kelma jbeżza l-aspettattivi ta' Sergio Perez illi podju. Anzi, iżom is-siġġu ta' Red Bull mhux iġib podju. Impossibbli li nara l-ftaw jiġbu podju gwal. Imma il-performances li se jagħmel Ricciardo matul dawn it-tliela taf tirrifletti l-ewwel tkunx hemm opportunità ta' siġġu ieħor ċans li jieħu s-siġġu ta' Perez ma' Red Bull. Kif ukoll jekk iżommu l-Perez min jaf forsi tistfakkaru b'opportunità oħra ma' xi tim ieħor għalkemm qed nara diffiċli. Imma fil-opinjoni tiegħi Ricciardo minn kellu telqa tajba, kuntent ħafna qed nerġa' narah fil-grid, issa rridu naraw ser jiġri għalkemm anki non spunt fuq laqal Martin Brundle qabel it-tellieqa u matul din il-ġimgħa Ricciardo irid jeleb b'mod regolari lil Yuki Tsunoda biex anki wassal messaġġ illi Christian Horner u Helmut Marko jekk tħossu illi hemm bżonn issir bidla fuq it-tennis ta' Red Bull ikunu jistgħu jikkonsidraw lil Daniel Ricciardo għal dak is-siġġu. Mill-bqija naħseb illi ma kellha xejn inżid fuq dina it-tellieqa. Żewġ affarijiet infakkarkom biex tingħaqdu magħna fuq il-YouTube channel. Importanti li tafsu dik is-subscribe hemmhekk ħalli tkomplu tingħaqdu mal-familja tal-subscribers li għandna fuq il-YouTube channel tagħna. Fejn hemmhekk dan il-video jekk forsi dħaltu issa wkoll ser jidħol ikun hemm minna ftit ieħor. L-appuntament tiegħi magħkom tista' tgħid huwa nhar il-ħamis sal-ħabta ta' tlieta fejn wara l-logħba bejn Inter u Al Nassr nidħol nagħti r-reazzjoni tiegħi għal dina il-partita. Mill-bqija
jidher li wkoll insejt l-end credits, insejt indaħħal l-end credits, però eh, nista' ngħidilkom illi il-video ser jintemm hawnhekk, il-video ser jintemm hawnhekk u niltaqgħu nhar il-ħamis li ġej għal partita bejn Al Nassr u Inter, forsi appell finali illi ngħaddi lis-supporters tal-McLaren għandna fejn ifirħu, għandna fejn kunu kburin bil-wirja ta' Lando, il-futur jidher sabiħ għall-inqas għall-is-sena. Nistennew u nħarsu lejn il-Grand Prix tal-Belġju tal-ġimgħa d-dieħla b'fiduċja illi nistgħu nġibu riżultat tajjeb hemmhekk ukoll. Il-komplement tas-serata tajba ħbieb u bħal dejjem forza McLaren.